Mhix iġmielu x-xogħol fuq dak magħruf bħala il-foss f'Ħażabbar li qed isir b'investiment ta' 350,000 euro. Fi żjara, il-Ministru José Herrera spjega kif l-intervent f'dan il-park ta' 44 tomna u maħsub li jippreserva s-siġar li hemm u magħhom Ambjent Malta ħawlet 1500 siġar oħra. Fil-fatt fil-parti l-kbira tal-park qed isiru biss xogħlijiet ta' tindif u maniġġjar naturali bl-unika intervent se jkun fin-nofs tiegħu, fosthom żona l-logħob ta' tfal u teatru miftuħ. Spjegalna iktar dwar dan il-perit minn Ambjent Malta Lawrence Buttigieg. L-importanti hija li l-interventi li qed isiru huma kemm jista' jkunu limitati, fis-sens li ġew iddisinjati numru ta' trejqiet fejn jkun hemm aċċess faċilità tal kulħadd, blokka waħda li tinkorpora facilities, toilets u kafetterija wkoll. Ma dan se tiddaħħal il ġewwa biċċa mit-triq biex jinħoloq parkeġġ żgħir ma' triq. Il-Ministru Herrera spjega li qed jiġu installati dwar ġodda, kameras ta' sigurtà u għamara tal-ġonna, kollox bl-inqas impatt fuq l-ambjent naturali. Spjega li l-park se jkollu nies assenjati b'mod permanenti biex tkun żgurata ż-żamma tiegħu. Min-naħa tagħha l-Ministru Helena Dalli innutat kif minn tfulita kellha l-ħolma li Ħażabbar ikollu ġnien bħal dan, post li għal snin twal kien mitluq u jintuża għal rimien legali. Iżda b'kollaborazzjoni mal-Ministru Herrera, fl-aħħar dan il-park kbir qed jingħata lura lir-residenti biex ikollhom post mill-isbaħ fejn iqattaw ħin ta' mistrieħ. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Ħażabbar Mark Vella Bonnici taħar lill-Gvern ta' dan l-intervent li qed isir li se jkun ta' benefiċċju kbir għall-lokalità u l-familji. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.